Il-ħlas ta' Children's Allowance, l-għajnuna supplementari u l-Foster Care Allowance beda jingħata minn issa minkejja li huma miżuri fil-budget għas-sena d-dieħla. Ħabbar dan il-Ministeru għas-Solidarjetà, l-Ġustizzja Soċjali, l-Familja u Drittijiet tat-Tfal f'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu fejn ġie spjegat kif dawn it-tliet miżuri qed jiġu attwati 3 ġimgħat qabel il-perjodi li huma koperti b'dan il-ħlas. Dwar il-għajnuna ta' Children's Allowance, is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu spjega li din ingħatat lill-aktar minn 40,000 familja li bejniethom jinkludu 60,254 wild. B'kollox din il-miżura se tiswa lill-Gvern aktar minn 10 miljun euro fis-sena. It-tieni miżura li daħlet fis-seħħ minn issa l-perjodu ta' bejn Jannar u Marzu hija dik tal-għajnuna supplementari li qed jirċievuha aktar minn 21,000 benefiċjarju fosthom 7,197 koppja b'nefqa ta' kważi 3 miljun euro. B'kollox allura qed jibbenefikaw 28,424 persuna. Persuni oħrajn jistgħu jibbenefikaw minn din il-miżura matul is-sena. Kważi 15,000 mill-benefiċjarji msemmija għandhom aktar minn 65 sena u għalhekk jikkwalifikaw ukoll għas-suppliment ta' 150 euro fis-sena. Kollox qed jibbenefikaw aktar minn 60,000 tifel u tifla jew aktar minn 40,000 familja mill-żidiet fi Children's Allowance waqt li qed igawdu wkoll kważi 29,000 persuna li għandhom dħul baxx fosthom ħafna anzjani. It-tielet u l-aħħar rotja li bdiet tingħata minn issa u li se tkun imqasma f'4 pagamenti fis-sena hija dik tal-Foster Care Allowance. Din l-għajnuna żdiedet b'10 euro fil-ġimgħa biex telet għal 110 euro fil-ġimgħa. B'kollox 168 familja b'226 wild se jgawdu minn din il-miżura li se tiswa l-Gvern aktar minn 320,000 euro. Il-Ministru Michael Falzon spjega kif din il-ħeffa fl-implementazzjoni ta' aktar għajnuna finanzjarja soċjali turi kemm verament dan huwa gvern bruħ soċjali. Fakkar ukoll kif amministrazzjonijiet nazzjonalisti preċedenti kienu frizzaw l-għajnuna soċjali. B'differenza gvern Laburista mhux biss-sewwiet iżda jwettaq u jgħin lil poplu Malti wawċi kollu. Is-sena attwalment mill-budget tas-sena ddiet kien 26 miżura fil-qasam ta' dan il-Ministeru li wettaqnihom kollha u għandna l-istess impenn illi nibqgħu naraw kif ħanejnu n-nies. Miżura tal-lum qed nagħtu mhux biss inwettqu dak li wedna, imma qed inħallsu minn qabel 13 miljun oħra fil-bwiet ta' nies.